Malta qed jirnexxielha tikkontrolla l-impatt fuq l-impjiegi kawża tal-pandemija COVID-19. Għalet dan il-gazzetta kulħadd fil-faċċata tagħha l-ħadd filgħodu hekk kif ippubblikat statistika dwar kif intlaqtu l-impjiegi f'pajjiżi ewlenin madwar id-dinja. Din uriet kif meta mqabbel ma' pajjiżi oħra l-impjiegi f'Malta kienu fost l-inqas minquta minn madwar id-dinja. Fil-fatt il-Ministru Michael Falzon kien ħabbar li 279 persuna applikaw u nataw il-benefiċċju addizzjonali għal qatt li ġie introdott minħabba l-COVID-19. Dan ifisser l-ammont ta' persuni jirreġistraw issa tela għal madwar 2000 persuna. Dan jibqa' jitqabbel tajjeb mal-2010 taħt amministrazzjonijiet preċedenti fejn kien hemm ma' 7900 persuna jirreġistraw. Il-gazzetta nnotat li fl-Irlanda issa hemm aktar minn 280,000 persuna li qed jieħdu benefiċċju tal-qatt li tfassal għal min tilef xogħlu riżultat tal-COVID-19. Fi Spanja kien hemm żieda ta' aktar minn 10%, dan meta fi frar diġà kien hemm żieda ta' 9% li jfisser li l-qatt fi Spanja sploda bi kważi 20% f'xarejn. Il-kulħadd żiedet tinnota wkoll li s'issa jidher li r-Renju Unit ħala tisbita fejn jidħol l-qatt minkejja li l-Gvern Ingliż ħabbar programm fiskali favur il-protezzjoni tal-pagi li ħafna f'pajjiżna riedu li l-Gvern Malti jikkopja, ir-Renju Unit xorta spiċċa bi kważi miljun persuna jitolbu l-benefiċċji soċjali. Dan l-ammont 11-il darba akbar minn dak li sofra r-Renju Unit fil-kriżi ekonomika tal-2008. Fi ftit ġimgħat fl-Istati Uniti madwar 18 miljun persuna talbu għal benefiċċju tal-qatt, filwaqt li fl-Awstralja wkoll kien hemm madwar miljun talba. L-aktar pajjiż li jersaq qrib is-suċċess ta' Malta fil-protezzjoni tal-impjiegi u l-Ġermanja li kienu wkoll il-pajjiż bl-akbar pakkett fiskali u ta' garanziji ta' likwidità offruti fid-dinja. Il-numru ta' Ġermaniżi jitolbu l-benefiċċju tal-qatt żdied b'1000 persuna biss. Pajjiżi bħal Slovenja u l-Estonja wkoll jidhru li s'issa ma kellhomx effetti kbar tant li reġistraw biss żidiet ta' ftit eluf. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.